Student li għadu kif temm is-sixth form fil-Kulleġġ della Sal, fl-aħħar jintemm ukoll b'suċċess programm ta' xahar fl-istudji politiċi u diplomatiċi offrut u finanzjat mid-Dipartiment tal-Istat Amerikan permezz tal-Ambaxxata Amerikana f'Malta. Nigel Caruana li għandu 18 sena u huwa Miżżurrieq għadu kif irritorna mill-Istati Uniti u allura moffriski l-memorji tiegħu tal-programm Benjamin Franklin Transatlantic Fellowship. L-ewwel tliet ġimgħat konna stazzjoniti ġo l-Università ta' Purdue ġewwa Indiana u hemmhekk kellna ħafna classes u lectures. Imma kienu fuq livelli ta' relazzjonijiet internazzjonali, il-foreign affairs, fake news, demokrazija fuq dawn l-affarijiet kienu, fuq livell ta' politika. Issa hemmhekk konna 55 student u żagħżugħa minn madwar id-dinja kollha. Konna 45 minn pajjiżi Ewropej kollha u 10 oħra mill-Istati Uniti. Apparti l-lezzjonijiet u seminars li attendew, il-partiċipanti kellhom ukoll iċ-ċans iduqu ftit mid-demokrazija Amerikana. L-aħħar ġimgħa kienet stazzjonajt konna f'Washington DC u ġewwa Philadelphia. Rajna mhux tal-li fejn bdiet id-demokrazija u fejn ġiet iffirmata Declaration of Independence nagħtu mod. Rajna wkoll il-politika tiġri qudiemna. Nagħtu mod jiena kelli l-opportunità li nkun fl-istess bini ta' Robert Mueller hearing meta kienet isir. Il-fatt li f'dan il-programm seta' jiltaqa' ma' nies ġodda minn madwar il-kontinent Ewropew u Amerikan enuh jara f'realtajiet politiċi ġodda. Tmur altre milli titgħallem il-kodba ma titgħallem ukoll milli titkellem man-nies u tiġi l-esperjenza ma' professuri oħra li qed jistudjaw fuq dan il-qasam. Il-programm kellu lan li jinvesti fil-valuri ta' dawn il-parteċipanti żgħażagħ sabiex ikunu ċittadini attivi f'pajjiżhom u jikkontribwixxu lura dan il-ġid lis-soċjetà bl-għarfien miksub permezz ta' xi proġett partikolari. Il-proġett li ddeċidejt li nagħmel jiena f'Malta u meta hawnhekk huwa immirat biex isolvi problema ta' il-votanti ta' 16, 17 u 18 sena, il-votanti ġodda, li fil-verità m'għandhomx dik il-medja diretta lihom. Allura ħajkun il-proġett tiegħi fejn ħanibdew nagħmlu video ta' minuta fuq bħal Facebook, fuq Instagram, fuq YouTube u ħanixxerjawh biex inqajmu awareness fuq is-sitwazzjonijiet korrenti fosthom nagħtu mod l-ambjent, fosthom il-klima f'Malta, fosthom il-politika Maltija li ma tantx hija daqshekk miftuħa żgħażagħ jew anke politika barranija.